Liam De Bono li tlieta saqal fuq il-kuntistabli Simon Xkembri u ħalli jissiela tal-ħajtu tressaq il-qorti akkużat bl-attentat taqtil u der quddiem il-maġistrat Donatella Frendo Di Mek. L-avukati Franco De Bono u Amadeus Kakija talbu għal ħelsien mill-arrest tal-akkużat iżda l-prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi Fabian Fleri, Pier Guido Saliba u Chantel Qasa oġġezzjonaw għal din it-talba minħabba l-gravità tar-reat li jekk jinstab ħati jista' jieħel sa mor il-ħabs. L-avukat NDLU li qed jidher parte ċivile. Il-qorti ma laqatx it-talba tad-difiża u ma ħelsitx lil ġuvni mill-arrest minħabba n-nuqqas ta' affidabilità u l-intraċċ tal-provi. Talbu wkoll li isem l-akkużat ma jiġix ippubblikat, xi ħaġa li l-qorti ma laqatx. Fil-qorti jingħad kif iż-żagħżugħ ma jgħix mal-ġenituri tiegħu imma joqgħod ma sieħbu f'garaxx fil-Fgura, jingħad ukoll kif De Bono mhux qed jikkollabora mal-pulizija. Il-prosekuzzjoni qalet ukoll li dan ma kien sempliċiment attakk fuq individwu imma kien attakk fuq pulizija li qatt jirrappreżenta l-istat. Iż-żagħżugħ ilu miżmum arrestat fil-lokab tal-pulizija mit-tlieta filgħodu wara li ġie arrestat f'Farruġ fejn inqabad waqt li pprova jaħrab mill-post tal-inċident. De Bono qed jaffaċċja akkużi oħra fost oħrajn li saq mingħajr liċenzja mingħajr polza tal-assigurazzjoni u li saq b'mod perikolus.